40 sena mid-donazzjoni ta' dem. Il-ħamis filgħodu Mary Doris Mallija tat il-mid-donazzjoni tagħha fiċ-ċentru tal-Loti tad-dem fi Gwardamanġa. Dan huwa l-appell tagħha ma' One News. Ngħid biex jagħtu għax anke jkollhom bżonn fit-twelid u bħalissa dal-jumejn tal-miliet nibda daw iż-żgħażagħ isuqu u kemm l-inċidenti hu. Ir-raġel tiegħi jiena kull darba kien xi tmur tagħmel, imma dak kellu bżonn nerba' flejn wieħed tawlu. Ma' One News qalet li ilha ta' tiddem minn mindu kellha 26 sena. Mid-darba llum beħsibek kompletati? Sa 68 tibqa' nagħti, sa 68 inkun nista'. Mhuwiex daqstant komuni li mara tagħti daqshekk kotjiet ta' dem, anke minħabba diversi raġunijiet li ma jippermettux li dan isir fosthom it-tqala u żmien ta' wara. Fil-fatt f'pajjiżna 67% tad-donazzjonijiet isiru mill-irġiel, waqt li 33% ikunu mingħand nisa. U inti żgħir? Dan tardem. U lil dat tifel se nħalluh jistenna? Tony Mikallef miċ-ċentru tal-Loti tad-dem jgħid li dan iċ-ċentru jkollu bżonn medja ta' 50 borża dem kuljum. Mis-sena 2011 id-domanda d-dem baqgħet tiżdied fejn din is-sena biss kienu meħtieġa madwar 17,500 borża dem. Domanda li ġeneralment tiżdied fi żmien il-festi. L-appell biex jingħata d-dem jibqa' għaliex meta tagħti d-dem tkun tista' ssalva ħajja ta' persuna oħra.